Dak iż-żmien Ġesu qal: Ħażin għalikom intom il-Fariżej, intom tħallsu d-deċmi fuq in-nanieħ u l-fejġel u fuq kull xorta ta' ħxejjex, u mbagħad għal dik li hi ġustizzja u imħabba ta' Alla tħallu kollox għaddej. Dawn kien imiskom tħarsu mingħajr ma tħallu l-oħrajn barra. Ħażin għalikom intom il-Fariżej, intom tħobbu s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u min iselmilkom fil-pjazzett. Ħażin għalikom qiskom l-oqbra li ma tarafhomx u n-nies tgħaddi minn fuqhom bla ma tintabaħ bihom. Qabeż wieħed mill-orrif tal-liġi u qallu: Mallem, b'dan li qiegħed tgħid qiegħed tajjar lilna wkoll. Qallu Ġesu: Ħażin għalikom ukoll intom l-orrif tal-liġi. Intom tabbu n-nies b'tabijiet li bil-kemm wieħed jiflahom u li intom stess anqas b'seba' wieħed ma tmissuhom. Il-kelma tal-mulej tifkir lilek Kristu. Għaliex Ġesu jipponta lejn il-Fariżej u l-orrif tal-liġi u jkellimhom qibes? Ġesu jesprimi r-rabja tiegħu minħabba l-aġir tagħhom u fl-istess waqt jitħassarhom. Dan minħabba li kienu jonqsu milli jisimgħu il-kelma ta' Alla u bekk ifixklu lin-nies li suppost kellhom jiggwidaw u jgħallmuhom iżommu fit-triq ta' Alla. Il-kittieba kienu jiddedikaw ħajjithom għall-istudju tal-liġi ta' Alla u kienu jikkunsidraw lilhom infushom bħala l-esperti f'dan ir-rigward. Fiż-żelu żbaljat tagħhom huma tilfu l-aktar affarijiet meħtieġa tar-reliġjon tagħhom bħal imħabba lejn Alla u dik lejn il-proxmu. Huma ittraskuraw lin-nies fil-bżonn. Ġesu jikkundannahom għax qalbhom ma kinitx tajba. Ġesu b'dan kollu jallimna li l-imħabba hija offerta b'sagrifiċċju. Li inti tingħata għas-servizz ta' ħaddieħor mingħajr ma tiġġudikah imma tgħinu jsib it-triq. Tgħinu jsib dik il-paċi u l-għena vera għal ħajtu kollha. Ġesu urina l-akbar imħabba meta huwa stess tabba bid-dnubietna u bid-dbatijietna u ħal-mewt tas-salib għalina. U inti, kif tuża l-imħabba li jagħtik Alla biex biha tqandel ftit mill-piż tal-oħrajn? Mulej, għen nfittex biss dak li għandu valur tas-sew f'għajnejk. Marija ommi, għallimni npoġġi l-ewwel kmandament li nħobb lill-Alla u lill-proxmu bħala l-ewwel post fil-ħajja tiegħi u li kollox nibni fuqu. Ħalli kif magħkom jien inħobb, magħkom ukoll jiena tinkun maħbub għal dejjem fl-eternità. Amen.